Inta għumie għal programmi ħor What's for Dinner b'dejna is-sena l-ġdida u għandi dogi tlet ruċetti tajbin għalikom, ruċetti li huma healthy. Ħanibdew bil-kale crisps. Għan sajru il-kale ġol fond naqra tomit ta' chili, għasel, bżaru, melħ u sa' namlu dawn il-crisps vera tajbin. Għanna il-blalen ta' tiġiġ b'dikit salsa pikkanti bl-avokado u l-bżar, kif ukoll għanna dawn il-healthy pizzas bit-tortilla chips, it-tiġiġ, is-salsa, l-avokado u sweet corn. Dan kollu għalikom il-programm nimis What's for Dinner.